Clayton Bartolo irriżenja minn Ministru tat-Turiżmu dan wara l-pressjoni kbira li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech minn mindu faqqa l-iskandlu tal-frodi il wetqet Mart Bartolo minn flus il-poplu u l-pressjoni tal-korpi kostitwiti u l-qdiet tal-istudenti, skandlu li wassal ukoll għal protesti tan-nies li esprimew il-frustrazzjoni tagħhom għal mod kif il-Prim Ministru baqa' sal-aħħar jiddefendi lill-Ministri involuti. Dan minkejja li meta faqqa l-iskandlu tas-70,000 euro qabela kien stqarr li apoloġija skontu kienet biżżejjed. Rajt l-apoloġija li għamel l-Onorevoli Clayton Bartolo, rajt ir-rapport, ġifieri rajt ir-rapport b'mod dettaljat u hemmhekk inħoss li dik l-apoloġija fil-każ ta' Clayton Bartolo naturalment jekk imbagħad ikun hemm jekk jiġi adottat u jkun hemm il-Kumitat Parlamentari illi jordna li ssir apoloġija wkoll nemmen li hija suffiċjenti fiċ-ċirkostanzi kollha tal-każ. Clayton Bartolo kien ilu jimsħaħ jgħid li r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards ma sabux ħati u baqa' jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu iżda issa spiċċa kellu jċedi għall pressjoni li saritlu. Diġà qedlek nistennew l-eżitu tal-Kumitat. Flus il-poplu, Ministru. Flus il-poplu. Sorsi qed jindikaw illi anke fil-Cabinet kien hemm grupp żgħir ta' ministri li verament kienu rrabjati għal mod kif l-ewwel ta' ġob lil mara tiegħu imbagħad poġġija konsulenta mal-Ministru sieħbu Clint Camilleri. 70,000 euro paga. Ma setax jgħaddu elettoralment. X'kien l-aqwa parir li tagħtek għamanda stess klikka li għandkom klikka. Klikka inti ta' xogħol illi ma provaw tagħmlu l-istess ħaġa, mintom xejn nexxielkom miegħi. Imma ħadd irreżenja. Diġà weġibtek, Mhux ħadd irreżenja ġifieri. Interessanti l-fatt li l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ma tkellem xejn kmieni filgħodu wara li faqqed din l-aħbar. Intant matul il-jum il-Prim Ministru implika li kienu illi keċċa lil Bartolo għalkemm iddejjaq juża din il-kelma. Tikkonferma li battalih inti u keċċejtu inti minn ħadjak. Ma nużax il-kelma tkeċċija battalih u ttieħdet id-deċiżjoni illi mhux se jibqa' jokkupa karika ministerjali. Iżda ftit wara Bartolo stess ħareġ jgħid illi kienu illi ta' r-riżenja tiegħu.